kabinet ġdid u ċuħ ġodda u dem ġdid. Hekk ġie deskritt il-kabinet li tħabbar l-erba' mill-Prim Ministru Robert Abela, mill-professur tal-Ekonomija fl-Università ta' Malta Philip von Brokdorf. L-ekonomista laqa id-deċiżjoni tal-Prim Ministru Abela li fost oħrajn jaħtar lil Silvio Xkembri bħala Ministru tal-Ekonomija u kummenta dwar l-isfidi li jġib miegħu dan il-Ministeru. Naħseb ukoll irridu nħarsu lejn setturi ġodda u naf ovvjament li Silvio ħadem ħafna fuq setturi ġodda u naħseb għalhekk hija għażla tajba ħafna li hu se jaħdem f'das setturi ġodda biex nettiraw investiment lejn Malta. Huwa tkellem ukoll dwar l-importanza tal-Ministeru tal-Ambjent u t-tibdil fil-klima li se jkun immexxi mill-Ministru Aron Farrugia fejn saħaq li dan is-settur se jirrifletti bilanċ bejn l-iżvilupp u l-ambjent. Naħseb hawnhekk hija opportunità biex impoġġu l-ambjent ukoll bħala priorità, però wkoll bħala opportunità ta' investiment. Ġo Brussell se jitħabbar dak li seħħ il-Green Deal u naħseb Malta għandu opportunità wkoll biex tisfrutta dik l-opportunità, dik il-proposta biex jisir ħafna investiment fil-qasam ambjentali. Von Brokdorf sostna li l-fatt li hemm numru ta' żgħażagħ huwa pożittiv ħafna għax qal li dan jaspira ħafna entużjażmu sabiex ixammru l-kmiem u tissokta l-ħidma. Tenna wkoll li fis-settur tal-edukazzjoni responsabbli mill-Ministru Owen Bonnici hemm ħafna xi jsir f'dan il-qasam, jitfid mar-riċerka u l-iżvilupp. Saħaq li fil-kabinet tispikka it-taħlita żagħżugħa u tal-esperjenza fosthom fis-settur finanzjarju li tkompli mal-fattur tal-kontinwità li qal huwa punt li dejjem kien ta' priorità għall Prim Ministru Robert Abela. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.